Raġel li jammetta li jeddet iffastidja u darab ħafif li s-sieħba tiegħu ingħata l-ħelsien mill-arrest sakemm ikun konkluż ir-rapport ta' qabel tingħata s-sentenza. Dan hekk kif mitlub mill-avukati tal-għajnuna legali li qed tassistih. Il-każ seħħ fit-3 ta' Jannar fir-residenza tal-akkużat f'Taxbiex. L-akkużat ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 8,000 euro. Raġel ta' 19-il sena mis-Senegal intbat 6 xhur ħabs wara li kien f'possess u għamel użu minn passaport fals. Mustafa Adramaha li joqgħod b'Iżebbuġa tressaq il-qorti quddiem il-Maġistrat Claire Louise ta' Fraċ. Ir-raġel kien akkużat li kellu fil-pussess tiegħu passaport fals li jagħmel użu minn dokument iffalsifikat u li kellu wkoll dokumenti tal-immigrazzjoni iffalsifikati u wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Mohammed Mokhtar Jamur, Libjan ta' 30 sena li qed ikun akkużat b'serq ta' kaxxi tal-luminata u rota ingħata l-ħelsien mill-arrest u qed ikun akkużat ukoll li huwa riċediv hekk kif lura fl-2016 irċieva sentenza sospiża wara li ta' daqqa ta' sikkina lil maħbub ta' martu. 3 ijiem wara huwa reġa' dejher akkużat li jeddet lill-istess raġel. Fl-2017 huwa nstab ħati b'kompliċità f'serq. Hawnhekk kienet ġiet estiża l-ordni ta' probation tiegħu biex ftit wara reġa' tressaq il-qorti akkużat li prova jiftaħ u jidħol ġo karozzi pparkjati. Id-difiża stqarret li l-akkużat ser ikun qed jammetti għall-akkużi u ssuġġeriet li tingħata probation. Il-qorti minflok iddeċidiet li jsir rapport qabel tingħata s-sentenza. U ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 8,000 euro. Dan fil-waqt li ġie ordnat jobdi l-uffiċjal li ser ikun qed isegwih u li jobdi kundizzjonijiet li ma joħroġ mid-dar f'ċertu ħinijiet. Il-qorti ordnat li jibdew proċeduri ta' disprezz lejn il-qorti fil-konfront tal-awturi wara numru ta' artikli online u kitbiet fuq il-medja soċjali brabta mal-każ kontra Jurgen Fenech. F'dikriet mill-Maġistrat Rachel Montebello moti fit-28 ta' Diċembru, il-qorti notat il-bżonn li tintervjeni sabiex tipproteġi l-proċeduri minn rapportaġġ frekwenti u intensiv u ġeneralment negattiv dwar il-każ ta' Fenech. Fost l-artikli li d-difiża tal-akkużat ilmenta dwarhom f'rikors hemm kitba mill-paġna ta' Facebook bis-serjetà u artikli mill-Malta Today, Times, Newsbook, Love in Malta, The Shift u manueldelija.com. Kien hemm ukoll kitbiet fuq Facebook minn Iben Defni Karwana Galizja, Matthew Karwana Galizja. Il-qorti notat kif għandha tkun biss il-medja li tirrapporta dwar il-proċeduri sabiex ikun evitat kemm jista' jkun it-tixrid ta' ineżattezzi u rapportaġġ preġudikat.